F'inqas minn 24 siegħa mill-omiċidju f'Ħattard, il-pulizija għandha f'idejha s-suspettat ewlieni bil-qtil ta' Anthony Manjon, magħruf bħala l-Pewx. Sorsi qrib l-investigazzjoni kkonfermaw ma' One News li s-suspettat inżamm ftit ta' sigħat wara li seħħ id-delitt. Kien propju hawnhekk f'din it-triq illi Angelo Manjon ta' 58 sena minn Ħalqormi inqatel kiesaħ u bired bi3 tiri. Dan fi sparatura li seħħet tard il-ġimgħa filgħaxija l-ħabta ta' 26 fil-ħanut ta' warajja. Sorsi qrib l-investigazzjoni qalu li l-mejjet huwa l-kuġin tal-imħallef Robert Manjon u kien għadu kif telaq minn għandu wara li mar isewilu xi ħaġa. Fi triqtu lejn id-dar, Manjon waqaf għand ħanut ta' tapizzerija biex jagħmel sit ta' mutur. It-tapizzar kien Raymond Grima ta' 61 sena mill-Liklin li fil-ħin tal-isparatura kien fil-ħanut tiegħu mal-vittma u jinsab fil-periklu tal-mewt wara li qalat 3 tiri f'żaqqu. Sorsi fuq il-post qalulna illi l-aggressur li ddeskrivew bħala raġel twil u rqieq kien libes elmu abjad fuq mutur waqaf hawnhekk bil-mutur daħal ġewwa f'dan il-ħanut ta' warajja u kien hemmhekk illi fetaħ in-nar u qabad jispara fuq il-vittma li dak il-ħin kien ġewwa fil-ħanut. 3 sigħat wara l-isparatura l-pulizija ġabret 4 persuni biex jgħinuha fl-investigazzjonijiet dwar dan l-omiċidju. Dan wara ħidma intensiva li bdiet minnu fih li rat fost l-oħrajn 20 taqsima ta' Rapid Intervention Unit jimbarkaw fuq tfittxija intensiva għal qattil. It-tfittxija komplet matul il-lejl permezz ta' helikopter li ttajjar fuq l-inħawi tar-Rabat u ta' Haddingli. Skont l-istess sorsi l-qattil ħarab minn fuq il-post b'mutur b'veloċità eċċessiva fid-direzzjoni lejn ir-Rabat. L-aggressur spara xejn inqas minn 10 tiri u ħalla lil vittma minn xurmal-art fadira demm fuq in-naħa ta' wara tal-ħanut. One News huwa infurmat li Grima rnexxielu jitkellem mal-pulizija u kienu li ta' deskrizzjoni tal-qattil lill-pulizija. Fuq il-post inbatu żewġ ambulanzi b'timijiet mediċi mmexxija mit-tabib Jonathan Joslin mid-Dipartiment tal-Emerġenza. Waħda minnhom ħadet lil Grima l-isptar eskortat minn vettura tal-pulizija. Fost dawk preżenti fuq ix-xena tad-delitt kien hemm il-Kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajjar, id-Deputat Kummissarju Silvio Valletta u l-Assistent Kummissarju Ian Abdillah mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Matul il-lejl esperti forensiċi tal-pulizija għattaw sigħat sħaħ jiflu kull oġġett li sabu fil-ħanut ta' Grima li mhux qed ikun esklus li kienu fil-mira tal-isparatura waqt li Manjon spiċċa inqatel intortament hekk kif sostniet bintu stess. Il-motiv wara d-delitt għadu mhux magħruf u l-pulizija trid tistabbilixxi jekk kienx hemm konnessjoni bejn il-vittma u Grima. U dan kollu jidher li l-pulizija qed teskludi li dan il-qtil għandu xi rabta ma' sensiela ta' delitti li seħħew fl-aħħar snin persuni involuti fi ċriki kriminali. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija minn Aron Buġejja li ħatar bosta esperti biex jassistuh. Il-pulizija appellat biex kull min għandu x'informazzjoni dwar l-allegat qattil jew anki forsi min seta' raħ fl-inħawi fil-ħin tad-delitt jgħaddiela anki b'mod anonimu fuq in-numru 119.